Ir-riżoluzzjoni li nixtieq nagħmel dis-sena hija bħal dejjem hu nipprova nara li jkolli sena aħjar mis-sena l-oħra billi forsi affarijiet li nista' naqqashom jiena naf bħal ikel żejjed u eċċetera u għax il-pija tibqa' dej bil-ħajja ħalli żomm ruħek daqsxejn fit. Ma naħsibx. Ma tantx nemmen bihom riżoluzzjonijiet jien. Nagħmel id-dieta naħseb għax kilt ħafna biżmien il-Christmas. Nipprova naqta' sigaretti. Jam tfal, neputijiet, dik li għandi. Sebni naqta' s-sigarri. U naraw kif immorru. Xejn. Għaxina li tħala ma għadmu namlu. Ovvjament, riżoluzzjoniet li kolli li dak li forsi naqla, fit li naqla naqsuh ma' kulħadd. Għandi ħafna pjanijiet xirrid nagħmel li kieku flus irid ikun.